Iġġib l-isem ta' Naħliflek, il-produzzjoni teatrali Maltija fuq storja vera li seħħet aktar minn 400 sena ilu. Il-każ tal-qorti ta' Artemisia Gentileschi, artista rinaxximentali Taljana li saret magħrufa mhux biss għall-arti tagħha, iżda wkoll għall-kuraġġ li tfittex il-ġustizzja f'dinja mmexxija mill-irġiel. Wara li ġiet stuprata minn wieħed mill-allima tagħha, Artemisia kienet iddeċidiet li ttella lil dan ir-raġel il-qorti, deċiżjoni radikali għal mara fis-seklu 17. Dak li jiġri fil-qorti jsir riflessjoni profonda fuq is-saħħa tan-nisa, l-abbuż tal-poter u l-ġlieda għall-verità. Naħliflek tissejjaħ verbatim play għaliex il-biċċiet mill-qorti fl-ispettaklu huma traskrizzjonijiet vera ta' kliem illi ngħadu waqt din il-kawża. Din il-produzzjoni ġelna nirriflettu għax fil-waqt li l-istorja veru ġrat miet ta' snin ilu, wieħed jistaqsi l-mistoqsija kemm veru nbidlet id-dinja, kemm imxejna l-qudiem fejn jidħlu sistemi ta' ġustizzja, sistemi ta' drittijiet umani. Jiġifieri naħseb li hija storja relevanti ħafna u kulħadd ħajkollu esperjenza sabiħa f'din il-ġimgħa ta' Knisja illi wkoll mhijiex lokazzjoni li ħafna drabi wieħed jara produzzjoni ġo fiha. Il-produzzjoni, li ġiet tradotta għal Malti mill-Ingliż u anke mit-Taljan, hija ddominata minn atturi nisa li ilhom xhur sħaħ jiltaqgħu u jagħmlu l-provi. Il-proċess ikun beda meta tkun nibdet tikla idea f'moħħ xi ħadd li din il-produzzjoni ssir u dan ilu li ġara snin. U aħna ilna xhur però naħdmu fuqha, naħdmu fuq aspetti differenti tal-produzzjoni biex inkunu nistgħu naslu hawnhekk. Però hija produzzjoni intensiva ħafna mhijiex twila ħafna fit aktar minn siegħa. Però hija sija li tħallik bla nifs, allura aħna rridu l-ħin kollu nkunu hemmhekk mill-bidu sal-aħħar. Naħliflek se tittella fit-tmiem din il-ġimgħa u tmiem il-ġimgħa li ġej fil-Knisja tal-Madonna tal-Pilar il-Belt Valletta.